Il-Maltin huma t-tieni l-aktar poplu fl-Unjoni Ewropea li jixorbu il-luminata. Dan joħroġ minn statistika pubblikata mill-Eurostat. L-istħarriġ juri li 9% ta' dawk li kellhom 15-il sena jew aktar qalu li jixorbu l-luminata kuljum. 16% jixorbu luminata bejn 4 u 6 darbiet fil-ġimgħa, waqt li 19% jixorbu luminata bejn darba u 3 darbiet fil-ġimgħa. Il-poplu Belġjan ġie qabel Malta, b'20% jgħidu li jagħmlu dan kuljum. Rati għoljin fix-xorb tal-luminata mimli zokkor ġew irreġistrati fil-Ġermanja, l-Ungerija, il-Polonja u l-Bulgarija madwar 12%. Fil-waqt li l-Estonja kien l-inqas pajjiż li għandu nies jixorbu luminata. F'dan il-pajjiż Baltiku huma biss 2% li jixorbu luminata. Il-Direttur tal-Promozzjoni tas-Saħħa u l-Prevenzjoni tal-Mart, Dr. Vassallo, spjegat li l-luminata ma fiha l-ebda nutrienti. Meta it-zokkor ikun f'forma ta' likwidu, iktar faċli li jagħmel il-ħsara. Issa, it-zokkor, anki l-luminati, jagħmlu ħsara kemm fuq is-snien li kkawżat ħassir, kemm fuq il-ħxuna żejda, kif ukoll fuq jista' jikkawża diabete, problemi tal-qalb, jiġifieri l-effetti ta' dan it-zokkor li nkunu qed nieħdu għandu ħafna ħsara. Il-tabiba Vassallo spjegat li l-awtoritajiet tas-saħħa jieħdu diversi inizjattivi biex jinbagħat messaġġ favur ikel u xorb tajjeb għas-saħħa. Qalet li l-aktar kampanji effettivi saru fost it-tfal biex intellaw ġenerazzjoni ta' nies b'saħħitha. Fl-iskejjel qabel meta qabel il-COVID kien hawnhekk konna nagħmlu wkoll ħafna drama fl-iskejjel, jiġifieri biex dejjem nagħlmu t-tfal x'għandhom jieklu u x'għandhom jixorbu. Għandna wkoll il-policies fl-iskejjel li ma jistgħux idaħlu affarijiet li fihom iż-zokkor u l-luminata, kif ukoll anki fl-isptar tagħna li ma jistgħux idaħlu l-luminata li jkun fihom iż-zokkor ukoll.